Il-ħamis l-awtorità tal-ippjanar mistennija tapprova tneħħija ta' 549 siġra mit-toroq bejn ir-Rabat u Ħattart. Dan flimkien mal-erda ta' 49,000 metru kwadru ta' art verġni u numru ta' binjiet storiċi biex minflok isir is-Central Link Project. Iżda l-Ministru jinborġ frott anke l-kontroversja u l-kritika mill-ambjentalisti u r-residenti tal-Irħawi qed jistħijejt kemm se jinqalgħu siġar tant li ħarab mill-mistoqsija ta' Net News. Jiena bħala Ministru li jiena responsabbli kemm mill-infrastruttura kif ukoll mill-ippjanar ma rridx nippreġudika l-vot. Inħalli issa fidejn il-membri illi huma fih dan l-awtorità sabiex b'mod indipendenti jagħmlu l-għażliet tagħhom. Ippressat fuqha jinborġ irreferina għal paġni tiegħu fuq il-midja soċjali. Aktar quddiem ngħaddi l-kummenti tiegħi fuq il-medja soċjali u jekk titkwotani minn hemmhekk. Fl-aħħar jiem l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi ftaħret illi fi proġetti bħal dawn is-siġar li se jinqalgħu se jitħawlu f'postijiet oħra. Madankollu dan l-esperiment diġà ġie pprovat u ma tantx irnexxa. Mill-21 siġra tal-ħarrub li nqalgħu meta sar il-proġett tal-kappara u l-intefgħu f'wiet għolliq salvaw biss 3. Imma anke dwar dan jinborġ ħarab milli jwieġeb. Fit-tolliqa tħawlu ħafna minn dawk li nqalgħu f'proġetti oħra u mietu kważi kollha. Li nista' ngħidlek huwa li ħajkun hemm iżjed siġar fil-proġett. Għal darb'oħra anke f'dan il-każ il-Ministru jinborġ qed jinjora lil min jikkritika x-xogħol u ma wieġeb xejn lanqas dwar din il-kritika. Anzi farfar milli jitkellem fuqha. Nixtieq l-ewwel nett nirringrazzja lill komunitajiet tal-madwar għall-appoġġ lejn dan il-proġett. Li hemm appoġġ mir-residenti żgur mhux minnhom. Senilu l-Kunsill Lokali ta' Ħattart kien ħareġ kontra dan il-proġett wara vot fil-Kunsill Lokali. Sa Settembru li għadda l-Awtorità tal-Ippjanar kienet irċiviet 1400 sottomissjoni mill-pubbliku illi talab diversi emendi biex titnaqqas il-erda tal-ambjent f'dawn il-ħawi. L-istess jista' jingħata l-bdiewa li spiċċaw evakwati mill-għelieq tagħhom li minn hawn ftit ġimgħat oħra jibdew jaraw il-gaffef u trakkijiet għaddejjin minn fuqhom. U s-sidin tal-vilel u residenzi li minflok għelieqi se jispiċċaw f'nofs żewġ toroq arterjali. Il-proġett saħansitra kien wieħed mir-raġunijiet prinċipali għaliex ir-residenti naqdu flimkien biex waqfu l-Attard Residents Environmental Network. Fl-aħħar sigħat kemm dan il-network imma wkoll il-Bike Advocacy Group din l-Art Ħelwa flimkien għall-Ambjent Aħjar, Friends of the Earth Malta, Futur Ambjent Wieħed, Isle of the Left, Moviment Għaqda s-Siġar Maltin, Moviment Graffiti, Nature Trust Malta, il-Rembrandts Association of Malta u żminijietna wkoll appellaw lill-awtoritajiet biex jirbaħ is-sens komun biex ikun salvagwardjat l-ambjent urban u rurali u biex tiġi promossa bidla favur mezzi ta' trasport alternattivi u anke s-saħħa tar-residenti ta' Ħattart.